Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li mhux se jieħu passi fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Dan minkejja li f'rapport tal-Awditur Ġenerali li jinvestiga t-trasferiment tal-art tal-Fekruna, il-poplu Malti tilef mal-1,000,000 euro għal gwadan ta' kuntrattur qrib tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsim il-ġurnalista jekk hux se jitlob għar-riżenja ta' Azzopardi dwar dan il-każ skandalus, Delija ċaħat li hemm investigazzjoni dwar l-aġir ta' Azzopardi. Madankollu huwa nqabad f'gidba hekk kif rapport fil-Gazzetta tal-Ħadd illi baqgħu mhux miċħuda ġie konfermat li l-Pulizija qed tinvestiga dan il-ftehim skandalus. Ftehim li kien sar possibbli permezz tal-approvazzjoni tal-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi 4 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Dr. Delija, l-bieraħ fil-pubbliku li hemm investigazzjoni kriminali dwar il-każ ta' Fekruna li Jason Azzopardi huwa protagonist fih. Bikkejt jak titlobu reżenja jew le? Għandek informazzjoni skorretta, ħażina, żbaljata m'hemm mebda investigazzjoni kriminali. Minkejja li Delija qiegħed jipprova jpinġi stampa li l-partit tiegħu jinsab maqut, mistoqsi jekk jaħlifx għall-aġir ta' Jason Azzopardi bħalma għamlu Beppe Fenekadami u Chris Said, il-kap nazzjonalista ħarab mill-mistoqsija u qal li meta taħlef trid tgħid il-verità. Taħlef għal Jason Azzopardi bħalma ħalef Beppe Fenekadami u Chris Said fil-PAC? Ma jidhirlix li dan għandu x'aqsam ma' xejn, naħlef dwar xiex. Dwar xiex. Dwar l-ġiet Jason Azzopardi. L-ewwel nies meta tajt taħlef tfisser li inti qed tagħti ġurament għall-verità. Saqsini mistoqsija u ħalfu fil-PAC huma. Ngħid il-verità. Jekk għandek xi ħaġa x'issaqsi lil Beppe Fenekadami, Jason Azzopardi jew lil min trid saqsihom. Adrian Delija li huwa wkoll il-kelliem għal governanza tajba wara li neżżel il Simon Busuttil minn dak id-Dakasteru, naqas milli wieġeb jekk jinkwetaħ x'aġir bħal dak ta' Azzopardi li tellef lil poplu Malti €1,000,000. Dwar tal-Fekruna ma tinkwetaħx li Jason Azzopardi. Jiena jinkwetani kollox li jaffettwa l-pajjiż. Jekk jirriżulta illi jkun hemm investigazzjoni kontra Jason Azzopardi, nieħu passi immedjati. Madankollu minkejja konferma f'rapport tal-Awditur Ġenerali xhieda fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u investigazzjoni tal-Pulizija, Adrian Delija baqa' maħa l-ebda azzjoni għax għal darb'oħra jinsab fl-istess sitwazzjoni mwera li ġabitu l-inkjesta E-Grant.